Il-minuta tibda issa. Marco Kallija, direttur artistiku ta' Hoi Polloi Malta. Marco, meta ddeċidejt li rrid tibni karriera fil-settur kulturali u kreattiv? Niftakarni fil-bidu tas-sekondarja dejjem kont b'xi mod jew ieħor intella l-plays u kont ngħid xi ħaġa li verament inħobb nagħmel. Għamilt kors fix-xjenza, bdejt nagħlem ix-xjenza ma mal-imħabba l-kultura baqgħet hemm sakemm fl-aħħar qlib totalment u llum il-ġurnata freelancer fil-kultura. X'hemm proġetti li għadhom ġejjin li aħna nistgħu ngawdu miegħek ukoll. 20 sena ilu ħloqt il-kunċett tal-Pantoween, pantomima fil-Halloween. Wara dawn is-snin kollha ta' attività fil-qasam kulturali, ħanerġa' nżur flimkien mat-tim tiegħi din l-idea taħt il-forma ta' Hocus Pocus the Pantoween. Qegħdin inħaltu l-glitz u l-glamour ma' l-spook tal-Halloween. Avveniment tal-familja kollha qegħdin naraw bħala kontinwazzjoni ta' dak kollu li l-familja tagħmel fil-Halloween. Ġifieri jekk intom tidux tmorru trick or treating qabel, jew tiġu għandna u mbagħad tkomplu it-trick or treating, kulħadd jista' jġib il-kostum, kulħadd les biex jieħu gost u forsi jkun hemm xi erbaq tajja wkoll.